Fil-Port il-Kbir se ritorna l-Valletta Pageant of the Seas. Din ir-raba edizzjoni ta' dan l-ispettaklu varjat se tkun iddedikata l-80 anniversarju mill-wasla tal-konvoj magħruf bħala ta' Santa Marija nhar il-15 ta' Wissu tal-1942. Dan l-avveniment li jsir kull sentejn issa sappostu fil-kalendarju tal-Port il-Kbir. Għall-ewwel darba minn wara l-pandemija, nhar is-Sibt 25 ta' Ġunju, il-pubbliku huwa mistieden isegwi l-avveniment f'Xatt il-Barrieri il-Belt Valletta. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici kellu kliem ta' tifħir għal avvenimenti bħal dawn li qed jibqgħu iżommu l-kultura ħajja. Esprima s-sodisfazzjon tiegħu dwar il-fatt li wara waqfa ta' sentejn tista' terġa' tingħata spinta u ħajja mill-ġdid lill-wirt kulturali u l-identità tagħna l-Maltin. Aħna dan l-event huwa għal-qalbna ħafna għaliex ikompli isammar mhux biss isbuħija tal-Port il-Kbir għax kull min ħajjiġi ħajjara isbuħija tal-port immanka isbuħija tat-talent artistiku Malti. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason Mikallef, ħeġġeġ lil kulħadd biex jattendi f'Xatt il-Barrieri biex isegwi l-programm li se jsir kemm fuq l-art kif ukoll fuq il-baħar. Huwa spettaklu garantit ħafna li eċitat ħafna se nkunu qegħdin inrodduh lura lill-pubbliku Malti fil-25 ta' Ġunju li ġej. L-attivitajiet fil-25 ta' Ġunju se jibdew fit-8 ta' filgħaxija bit-tellieqa tal-Liqun, kompetizzjoni divertenti fil-Port il-Kbir bejn numru ta' timijiet li se jtelqu l-inġenji tal-baħar li jkunu bnew huma stess. Dan se jagħmluh mingħajr l-użu ta' mqadef, magni jew għajnuniet oħrajn. Kull inġenju tal-baħar se jkun imsemmi għal vapuri tal-Forzi Navali Brittaniċi li kienu preżenti fi żmien it-Tieni Gwerra Dinjija. Is-serata mbagħad tissokta b'kunċert ta' mużika popolari u b'effetti bid-dawl li ser jieħdu lill-udjenza lura fi żmien għall-era tal-erbajnijiet. Fl-istess ħin sesru wkoll edizzjoni speċjali tar-regatta bil-lejl bil-parteċipazzjoni ta' 6 clubs minn madwar il-port. L-attività ewlenija se tikkonsisti f'esperjenza teatrali u audiovisiva li se tesplora l-esperjenza tal-Maltin matul dawk iż-żminijiet permezz ta' proġezzjonijiet fuq il-faċċata tal-Forti Sant'Angelo. Is-serata talaq bil-kbir permezz ta' installazzjonijiet bin-nar fuq il-baħar u anki spettaklu tal-lob tan-nar. Dan il-proġett qed isir bl-appoġġ tal-Visit Malta, il-Forzi Armati u Tag Malta.